L-Odwa tajba. Illum it-tlieta 19 ta' Mejju jien mifsud Direttur Ġenerali Segretarjat Edukazzjoni Kattolika nilqakom magħna għal din il-Polza tal-Għażla llum Kinder 2 Bniet. Kif nagħmlu dejjem qabel nintroduċi l-kollegi tiegħu daqsxejn il-proċess ukoll, tajjeb li nibdew b'riflessjoni u talba. Fisem tal-Missier tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Illum nixtieq illi nofru t-talb tagħna partikolarment għal sister minn tagħna f'waħda mill-iskejjel li l-biera ħaddiet minn surgery serja, bħalissa qiegħda recovery propju f'dal-mumenti fil-fatt għandhom ikunu qegħdin qajmuha. Jidher li kollox mar sew nittamaw falla. Flimkien magħha naqqat il-kull min bħalissa għandu bżonn it-talb tagħna f'aspett ta' saħħa sew għal surgery sew aspetti oħrajn. Nitlob il-mulej iseddaq lilhom jagħmilhom il-kuraġġ u l-familji tagħhom. Titilu right post, u naħseb illi tixraq ħafna anka f'daw il-momenti, nitolbu l-mulej jgħinna nażlu bej dawk l-affarijiet li għandna naċċettaw u dawk naċċettawhom u dawk l-affarijiet li għandna naħdmu biex fuqhom naħdmu nbidlu. Ikun hemm momenti għal kollox, u fl-aspett ta' saħħa hekk ukoll. Nitolbu l-Alla jżomm idejh fuq din is-sister u fuq kull min għandu bżonn. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek, jiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif fis-sema qiegħda fl-art, ħobżda kuljum magħtina llum affina dubietna bħalma naffu minn ħati għalina, għadaħannix fit-tixrib biex teħellisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija u Malla tlapajna mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispirtu Santu kif kien bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Bisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Merħba mela mill-ġdid kif qed taraw flimkien miegħi fl-istudju għaw Annelies minnaħa fuq in-naħa tax-xelluk tiegħi illi bħal dejjem tkun qed tiħossib tamministra proċess quddiem wara l-kwinti ma' ġenba wkoll hemm Dr. Robert Aquilina notari li jieħu ħsieb jiċċertifika l-proċess kollu matul daw is-sessjonijiet li jkollna. Qed taraw ukoll fl-istudju li fl-Isjen li tieħu ħsieb illum issa tafas il-buttuni u naraw li nittu sim duranġaw il-buċċi meta jkollna bżonn nispjegalkom aktar ma jgħaddi anke dwar l-urna l-ġdida. Għalissa minna ħatej, wara kwinti hemm ovvjament kollegi oħrajn ukoll imbagħad nirringrazzja aktar tard. Ħani hawnhekk ngħaddi l-kelma l-Annelies ħadd tkun tista' tispjegalkom dwar illum u mbagħad inżid xi ħaġa oħra magħha jiena wkoll. Fidejk. Grazzi Dr. Mifsud. Hawnhekk ħantukom daqsxejn spjegazzjoni żgħira rigward tat-tokens din is-sena bdejna ħaġa ġdida li nassenjaw it-token numbers ħdej l-ismijiet tat-tfal tagħkom. In-numru tat-token se jkun dak in-numru li se jittella mill-urna. Meta ħanibdew intellaw il-polza iktar tard kif diġà esperjenzajtu fl-ewwel polza li kellkom tal-parċipazzjoni. Dan in-numru li jittella huwa abbinat mal-isem u l-kunjom u n-numru tal-applikazzjoni. Din l-informazzjoni tkunu tistgħu tarawha minn fuq il-website tagħna fis-sezzjoni Iskejjel tal-Knisja fejn hemmhekk taraw ukoll il-lista ta' min se jipparteċipa fil-polza tal-Għażla. Issa ntikom daqsxejn spjegazzjoni żgħira tal-lum tal-parteċipanti tal-lum mela kellna 21 applikazzjoni minn tal-impjegati, 104 applikazzjoni bil-kriterju tal-aħwa u kellna 5 applikazzjonijiet bil-kriterju 1H1C li dak huwa kriterju fejn ir-regolamenti jippermetti li japplikaw ma tat-tielet kriterju. 4 postijiet fejn huma riservati bil-kriterju tal-aħwa 3.1 fejn jkunu qed japplikaw għall-istess sena għalhekk total ta' postijiet okkupati u riservati għandna ta' 134 post. Fir-regolamenti konna ppubblikajna 312 post, total okkupati tal-impjegati tal-kriterju tal-aħwa għandna 230 post għalhekk dak jibqa' bilanċ ta' 182 post. Illum kif qed taraw ħajjeħdu sem tal-impjegati minn ta' skejjel oħra fejn għandna 12 l-applikazzjoni fuq il-lista tal-polza tal-Għażla kien hemm ippubblikat li hemm 166 li se jieħdu post tal-lum, però ħajkollna 167 l-applikanta. Ir-raġuni hija li kellna studenta fejn ma kienitx ipparteċipat fl-ewwel polza ta' parċipazzjoni, ir-regolament jgħid li aħna nistgħu nagħmlu polza għalihom
f'każ li jiġri bħal dan bil-unit, bil-100 cents u l-units u di l-applikanta kienet ġiet ir-rank 21. Għalhekk ħadd ipparteċipa fil-Polza tal-Għażla. Jiġifieri llum kull min se jipparteċipa ħanimxu għall-aħħar fażi mbagħad li hija ir-reġistrazzjoni tal-iskola fit-28 ta' Mejju u intkom il-ġenituri tkunu tistgħu tażlu skont ir-rank li se jitla llum waqt li nibdew intella l-Polza dal-waqt. Dak kollox minn naħa tiegħi, Dr. Mifsud. Grazzi ħafna. Annelies, ħankompli nżid ma' dak li qalet ħalli tifhmu aħjar il-proċess ħieħ. Fil-fatt l-ewwel parti tal-ispjega tagħha fejn bdiet tispjega dwar it-tokens ġiet introdotta din is-sena minħabba li kellna teġa ordnata din il-magna li qegħdin taraw illum hija t-tieni darba illi f'dan il-proċess qiegħda tintuża min-naħa tagħna. Nemmnu li dan huwa titjib kien neċessarju l-urna illi kellna kienet rudimentali, issa mxejna għal xi ħaġa ħafna iktar avvanzata, ma jfissirx li perfetta xorta waħda jista' jkun hemm xi diffikultajiet. Imma waħda mill-affarijiet li kellna bżonn ninbidlu kienet illi minflok nibqgħu nremblu l-karti u jkollna l-ismijiet karta karta, naraw illi nitrasferixxu dak l-isem għal numru. Allura kull numru token illi jissawwa fuq dik il-ping pong ball biex nsejħulu hekk li jdur ġolurna huma dejjem l-istess anke minn aspett ambjentali mhux qed narmu kull darba dawk il-karti kollha. Ikun abbinat mat-tfal tagħkom bil-numru ta' applikazzjoni u l-isem tagħhom u aħna min-naħa tagħna ħantellaw it-token number. Tajjeb ngħidu li l-magna rġajna settjajnija biex naraw li taħdem sewwa, imma diffikultajiet jistgħu jinqalgħu dina għandha arms mekkaniċi illi jduru u jdawwar il-boċċi taħt tinfetaħ flap u tinżel aħna ħanniżlu 12 il-boċċa waħda wara kif konna nagħmlu dejjem biex wara kull 12 inkunu nistgħu nagħmlu l-verifika u jkun nistgħu anke jqabbluhom in-nutar ma' xogħol ta' analisi tkun qed tieħu ma' tad-database ukoll. F'każ illi jinqalgħu xi diffikultajiet tekniċi, nippruvaw dak il-ħin naraw li jissolvew ruhom, jista' jkun illi b'daqsxejn ta' twik ta' sikkatura ta' xi ftit l-affarijiet jitranġaw u nibqgħu għaddejjin live jekk ma jkunx qed jirnexxielna li nirranġaw live jaf ikollna bżonn ninterrompu dak il-ħin l-ebda sessjoni ma tkun qed tiġi annullata, nibqgħu għaddejjin il-boċċi li jkunu ħarġu jibqgħu jkunu validi fl-ordni illi jkunu ħarġu wkoll u naraw li trasmissjoni mbagħad tkomplu nispjegawlkom xi jkun ġara. Nittamaw li dan ma jkunx neċessarju imma tajjeb illi ngħidu dak li jista' jkun jiġri għall-benefiċċju ta' kulħadd. Jista' jkun li jiġri wkoll illi fl-aħħar xħin nagħlqu aħna boċċi nixħtu skont kemm ikollna applikanti dik id-darba li jkunu ħajjitilgħu. Ġifieri fl-aħħar jridu jiżvujtaw il-boċċi kollha. Tifhmuha dana by gravity meta jkollok ħafna jinżlu faċilment il-boċċi minn ġo l-apertura li tinfetaħ, meta jifdal waħda diddum seklu għaddejja taqbes minnaħa l-oħra u ma tiċċentrax eżatt il-post fejn tixtieqha tinżel. Jekk naraw illi ddum hekk jista' jkun illi nitfu l-magna, jista' jkun illi billi nitfuha nixelluha jirnexxilna mbagħad inniżluha, jekk ma jirnexxinniex jista' jkun illi konna bżonn niftħu mill-ġenb għandha minn fejn u fil-isjen tkun tista' toħroġha. Ħadd tkun l-unika boċċa li jkun. Fadal tkun qegħdin tarawha live u taraw eżatt imbagħad x'numru jkun tela u tkun se tikkonfermaw li fil-fatt ikun wieħed mill-parteċipanti li kellu jitla' illum. Naħseb in-naħa tiegħi bekk tajtkom overview, nibqgħu għaddejjin ma nistgħux nantiċipaw kull ħaġa li jkun qed jiġri, aħna qed nagħmlu dak kollu possibbli biex inkunu veru trasparenti għal kulħadd u lil kulħadd intuh l-istess possibilità. Għalhekk fil-isjen nisa li ħadd ħatafas il-buttuna 12 u jibdew nagħtu t-tidwira il-boċċi jibdew riżlin waħda wara l-oħra u naqraw il-numri aħna. Fidejk. Grazzi.
Tajjeb wis, u hemmhekk qed taraw is-sensiela ta' numri wara xulxin, għalissa mniex ħanaqrom qed nagħti ċansi li l-kollegi jkunu qegħdin jieħdu nota tagħhom, imbagħad once li jsir il-konferma min-naħa tal-kollegi tiegħi ħatitla l-grafika, jiena ħanaqra n-numri fl-ordni ta' kif telgħu mill-grafika u ma' ġenba jkun hemm id-dokument tar-records min-naħa tagħna, iċ-ċertifikat anke min-notar biex intkom tkunu tistgħu tikkonfermaw anke l-affarijiet tagħkom. U hekk aħna nkun qegħdin ukoll nikkonfermaw li l-grafika allura tirrappreżenta dak li ħajkun hemm fid-database hija korretta. Ekku 176, 167, 14, 14, 85, 85, 97, 97, 66, 66, 33, 33, 57, 57, 3, 3, 114, 114, 151, 151, 37, 37, 101, 101. Korretti? Tajjeb. Nistaw inneħħu il-boċċi minn hemmhekk kif qed taraw inħallu il-ping pong balls biex insejħilhom hekk fil-postom biex inkunu nistgħu anke f'każ li konna bżonn ta' verifika niċċekkjaw u mbagħad inkunu nistgħu ninkomplu. ħafna u hekk telgħu set ta' 12 oħra, intkom tistgħu tarawhom, kollegi qegħdin jagħmlu l-verifika u dalwaqt naqrajhomkom. Intkom sa frattant tkun qegħdin taraw ukoll li sħabi min-naħa tar-reġija wkoll ikunu qegħdin jieħdu nota tan-numri kif telgħu u isfel ikun qed jibda jitla' il-rank number, il-token number li tela' flimkien man-numru ta' parteċipazzjoni ta' tfal u l-iżem ta' tfal tagħkom ukoll. Numru 8, 8, 16, 16, 20, 20, 130, 130, 50, 50, 120, 120, 65, 65, 29, 29, 58, 58, 90, 90, 38, 38, 158, 158. Korretti, grazzi Felicien, tajjeb. U hekk nibqgħu sejrin sakemm fil-fatt jirnexxinna nisvojtaw l-urna nax oħra. Tajjeb wis, qed taraw in-numri kollha. Nistgħu ntellaw il-grafika jekk jogħġobkom. Grazzi ħafna.
64, 64, 117, 117, 60, 60, 53, 53, 55, 55, 71, 71, 81, 81, 155, 155, 138, 138, 13, 13, 152, 152, 36, 36. Tajjeb, maqbula, grazzi. Grazzi. Kif qed taraw aħna għandna diversi livelli ta' checks fuq xulxin ħalli nkunu ċerti li qed nkunu korretti f'dan il-proċess. Grafika jekk ġobna, grazzi. 27, 27, 176, 176, 98, 98, 99, 161, 161, 68, 68, 19, 19, 127, 127, 111, 111, 47, 47, 165, 165, 143, 143. Korretti, grazzi. Is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my tasks. Ux, baqa jħor xiek, suppost. Wieħed tnejt li ta' Afas one. I create custom statuses to organize. Tajjeb ħafna. Grazzi. Tfixket flatt il-magna tara. Għadni la 12 ħarġi 11. Prosit. Tajjeb, nistaw nitalaw grafaka, please, thank you. 96, 96, 150, 150, 171, 171, 162, 162, 62, 62,
89 89 170 170 148 148 159 159 99 99 55 83 83. Korretti, grazzi. Għafasila b'konvinċenza, fl-axar konvinċiment xtejdula. Intenzjoni kienet il-kelma x'inkella ħajkolli min jikkoreġini żgur. Ma rriditx toħroġ. Tajjeb wisq. Jekk jogħġobkom. 116, 116, 105, 105, 10, 10, 131, 131, 28, 28, 70, 70, 123, 123, 139, 139, 61, 61, 125, 125, 24, 24, 35, 35, korretti qed jagħmlu lis-sinjal, grazzi ħafna. Aħna nibqgħu serin 12 sakemm fl-aħħar imbagħad naslu probabbilment ma jifdalniex 12 skont il-multiples illi għandna u f'dak il-waqt imbagħad nafsu skont il-buttun li jkun imżomm. Kif qed taraw hekk il-proċess sar ħafna iktar professjonali u anke qed jitħaffef xi ftit anke minn aspett ta' ħin. Suppost għandna ndumu ferm inqas biex intellaw speċjalment meta jkun hemm polozz ħafna ikbar anke minn tal-lum. Tajjeb. 40, 40, 41, 41, 52, 52, 4, 4, 77, 77, 34, 34, 149, 149, 32, 32, 157, 157, 21, 21, 103, 103, 72, 72. Tajjeb, correct. Wasalna rank 84. Tajjeb ħafna.
l-inġiniera fostkom jibdew jaraw il-fenomeni kultant imbagħad tal-fiżika u korrejtu boċċar tkun ħafifa bil-vortices tal-arja li tkun qed jinħoloq tinġibed daqsxejn u tibqa' daqsxejn il fuq ukoll qabel tintlaqat minn ta' warajja u tinżel f'posta. Tajjeb, il-grafika jekk jogħġobkom. 46, 46, 168, 168, 175, 175, 54, 54, 132, 132, 140, 140, 108, 108, 134, 134, 11, 11, 178, 178, 177, 177, 78, 78, korretti. Mija 124, 124, 44, 44, 179, 179, 15, 15, 107, 107, 104, 104, 91, 91, 69, 69, 129, 129, 144, 144, 12, 12, 86, 86. Correct, thank you. ħafna li ma spjegajtilkomx aktar kmieni wkoll. Il-kollegi jkunu qabel is-sessjoni tal-lum jippreparaw l-istess ammont ta' boċċi li għandna bżonn għal dawk li għandna parteċipanti u nistennew li jasal in-notar kif jasal in-notar il-boċċi jinxteħtu ġolurna qabel ma nibdew it-trasmissjoni. Bekk nevitaw li skumdita li kieku xi waħda għandna u noqogħdu niġru warajha nkunu f'daqsxejn waħda mhux ta' quddiem in-nies, allura hekk nagħmluha minn wara l-kwinti dik il-biċċa.
Mela, 122, 122, 51, 51, 74, 74, 48, 48, 121, 121, 156, 156, 25, 25, 160, 160, 126, 126, 106, 106, 118, 118, 110, 110. Tajjeb, però hekk kif taraw il-proċess kollu intom tkunu tafu li l-boċċi kollha ħajkunu telaw u fil-fatt il-verifik tistgħu tagħmluhom anke tramite l-videos li konna uploaded. Nislu 12 boċċa. Nistgħu ntellaw il-grafika, please. Thank you. 73, 73, 93, 93, 63, 63, 26, 26, 164, 164, 141, 141, 102, 102, 76, 76, 174, 174, 128, 128, 75, 75, 147, 147 korretti, grazzi. Mux ħazin kif taraw il-blal li njonqsu ġewwa l-urna. Tlieta 43, 43, 87, 87, 7, 163, 163, 59, 59, 84, 84, 49, 49, 22, 22, 135, 135, 39, 39, 1,
wieħed li bna Malti l-Ingliż 67 korretti, grazzi. Issa importanti ħafna ta' wara llum kalla jrid mbagħad tirċievu komunikazzjoni se mbagħad tispjegalkom illi min-naħa tagħkom tibdew tippreparaw ruħkom ta' dwar għażliet kif tixtiequ bħala prijoritajiet min-naħa tagħkom. 133, 133, 100, 100, 153, 153, 94, 94, 119, 119, 31, 31, 92, 92, 23, 23, 30, 30, 115, 115, 45, 45, 95, 95. Grazzi. Kulħadd ikollu l-preferenzi tiegħu ma kif tafu mbagħad idu tażlu minn dawk li jkun hemm disponibbli lek importanti li jkollkom ordni kalla jrid biex meta nċemplu kont tkunu preparati. Tajjeb ħafna. Kif qed taraw diġà bdew jislowjaw issa biex joħorġu il-blalen sewwa ġifieri. Inqas ma jkun hemm blalen iduru iktar ikun diffiċli sakemm il-ballun isib postu fl-apertura li jkun hemm biex joħroġ. Grafika 166, 166, 146, 146, 142, 142,
56 56 113 113 42 42 169 169 79 79 112 112 88 88 154 154 18 18. Tajjeb. Issa fadlinna 11. Mela, qed tiġbdu l-attenzjoni li fadlinna l-aħħar 11 għalhekk li jaqblinna huwa li ntellaw 6 issa u xek. Jew intellaw 12 mill-ewwel imbagħad iwaqfuha u mbagħad nafsu 12, nistgħu nafsu 12 u mbagħad inkunu nistgħu nwaqfuha. Tajjeb, 12. U rġa' xiela, suppost. Jekk terġa' tixela jinżel hekk mhux se jinqabad għax qiegħed hemmhekk, però ekku nippruvaw nerġgħu nixeluha ħa naraw. Tek tiklu tnejn. Bil-intek tkulu tnejn minn hawnhekk issa hawnhekk qiegħed. Itfi wixel. Tafas il-wan, titnemmela ħajrġa' jdur. Forsi tibqa' hemm u tinfetaħ. Tajjeb ħafna, prosit. Tajjeb. Da xi suspans fl-aħħar ukoll biex sakemm ikun tfadal tnej nistennew irridu, meta jkun tfadal waħda mbagħad evidenti li mi, imma sakemm ikun tfadal tnej irridu nieħdu paċenzja u naraw illi il-balun isib triqtu
lejn l-apertura. Tajjeb, mela, 18, 18, 80. Skużawni, għax issa 11, ekku, allora dak 18 għadu minn ta' 12 ta' qabel. Mela issa rridu nibdew mit-80. 80, 80, 172, 172, 136, 136, 17, 17, 173, 173, 2, 2, 109, 109, 145, 145, 82, 82, 6, 6, 137, 137, korretti tajjeb, ħafna nistaw nisvujtaw il-bla l-nifadlinna u naħseb nista' ngħaddi l-kelma lill-Annelies ħalli tagħtikom l-ispjegi għall-passi li jmiss mbagħad minn naħa tiegħi nagħlaq bl-aħħar ringrazzjamenti. Grazzi, Dr. Mifsud, mela kif spjegaltilkom fil-bidu tal-Polza, kull min ipparteċipa llum ħajjieħu sehem fir-reġistrazzjoni tal-iskola li se ssir fit-28 ta' Mejju u tibda fid-9 ta' filgħodu. Ftit ġranet qabel ħadd irċievu email mill-uffiċċju tagħna fejn se jkollkom il-listi tal-iskejjel bid-disponibilità ta' kull skola, kif ukoll se jkun hemm informazzjoni tagħkom bħal numru tal-mobiles, emails, indirizz tad-dar ikun hemm xi affarijiet li għandna bżonn nirranġaw min-naħa tagħna kemm tibatulna lura fuq l-email anka jekk ikun kollox tajjeb. Dejjem għamlu reply tal-email biex aħna nkunu nafu li rċivejtuha u li rajtuha l-email. Minnaħa tiegħi dak kollox, Dr. Mifsud. Mela, kemm inkompli nżid ma' dak li qedtilkom l-ewwel ħalli kemm jista' jkun tenuna fil-proċess fil-pass li jmiss. Naf li kulħadd ikollu xewqat tiegħu għal diversi raġunijiet, loġistika, preferenza partikolari, rabta, affinità ħsieb ħabbaħwa, hemm ħafna variables għalfejn xi ħadd ikun jixtieq skola u mhux oħra. Imma tifhmu tajjeb li jistardu nimxu ma' dan ir-ranking order li għandna jekk inti minn ta' quddiem taf li minn dik il-lista ta' disponibilità li ħadd tkun qed tirċievi inti għandek il-fakultà li tagħżel aktar ma inti lura ħadd ieħor ħajkun qed jibda jagħżel, allura inti tkun preparati li tagħżel minn dak li jkun fadal. Għalhekk dak il-parir li tajt aktar kmieni kemm jista' jkunu preparati b'ordni ta' priorità b'dak li intkom tixtiequ tgħid tara jiena nixtieq il-din jekk le lesti li nagħmel no choice u nirrispettaw dik l-għażla ukoll. Għax bekk meta naslu aħna telefonati li ma nkunux nistgħu ndumu l-proċess ikun jista' jimxi b'rispett anke lejn dawk li jkunu misshom warajkom imbagħad. Jiena minn naħa tiegħi ma fdal li xejn ħlif nirringrazzja lil kull min ħasem f'din il-Polza tal-lum, nirringrazzja l-Annelies u l-fl-iskejjel, nirringrazzja l-Notar Dr. Roberta Kulina, nirringrazzja minn wara kwinti kellna r-reġija llum il-Dilin u l-Rodrik. Minn naħa tiegħi nsellmilkom il-komplimenta ġara tajba.